Waqt laqa konġunta fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista bejn l-Eżekuttiv Nazzjonali u l-grupp parlamentari kienu deċiża d-distretti li fihom għandhom isiru l-elezzjonijiet kazwali. Dan wara li kien hemm 5 kandidati tal-Partit Laburista li fl-elezzjoni ġenerali tad-9 ta' Marzu kienu eletti minn żewġ distretti u għalhekk kellhom iwaqqgħu wieħed. Fil-laqa kien deċiż li l-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat iċċedi t-tieni distrett, il-Viċi Prim Ministru Louis Grech iċċedi l-ewwel distrett, il-Ministru tal-Finanzi Prof. Sedwit Ċikluna jċedi it-tmien distrett, il-Ministru tal-Intern Dr. Manuel Mallija iċċedi l-ghaxar distrett u l-Ministru tal-Edukazzjoni u x-xogħol Evarist Bartolo iċċedi t-tnax-il distrett. L-aktar kandidati favoriti li jsibu posthom fil-Parlament wara d-deċiżjoni tal-Eżekuttiv u l-grupp parlamentari Laburista huma Luciano Busuttil fuq l-ewwel distrett, Chris Saġus mit-tieni distrett, Joe De Bonogrek mit-tmien distrett, Michael Falzon mill-ghaxar distrett u Deborah Xkembri mit-tnax-il distrett. Intant, waqt l-istess laqa bejn l-Eżekuttiv Nazzjonali u l-Grupp Parlamentari Laburista ġiet approvata mozzjoni li permezz tagħha se jibda proċess li jevalwa x-xogħol li għandu jsir fiċ-ċentri tal-Partit Laburista madwar Malta u Għawdex. Għal dan il-għan ġiet appuntata kummissjoni biex tressaq rakkomandazzjonijiet fi żmien xahrejn.